Il-Partit Nazzjonalista se jressaq rikors quddiem il-qrati sabiex tinfetaħ kawża kostituzzjonali kontra l-awtorità tax-Xandir, ix-Xandir Nazzjonali, il-Ministru Carmelo Abela u l-Avukat tal-Istat. Dan sabiex kulħadd jerfa' responsabilità ta' emilu u din is-sitwazzjoni ta' imparzjalità tieqaf minnu fih. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius, mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u mill-kandidata għall-elezzjoni ġenerali Francine Farrugia. David Agius qal li l-Partit Nazzjonalista ilu ħafna jisħaq fuq l-imparzjalità li qed ikun hemm fih dan il-PBS hekk jispiċċa Xandir maħtuf minn Kastilja u mill-persuni Rip Robert Abela u l-Partit Laburista bi programmi qed jintużaw biex iwasslu b'mod sfaċċat il-messaġġ tal-Gvern u jaħbu l-iskandli u l-qerq tal-istess Gvern Laburista. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li waqt l-aħbarijiet tat-TVM il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista qed ikun ittrattat fil-qosor u ħafna drabi jitwassal f'nofs aħbarijiet mingħajr ebda kummenti mill-Kap Bernard Grech. Dan sabiex jostru l-messaġġ li qed iwassal il-Partit Nazzjonalista. Quddiem din is-sitwazzjoni il-Partit Nazzjonalista huwa impenjat li jieħu l-passi kollha neċessarji biex ikun hemm bilanċ mistħoq fuq ix-Xandir Nazzjonali. Fi żmien meta l-poplu xeba bid-berbiq tal-miljuni lil tal-qalba u l-ħlasijiet eżaġerati lilhom infushom, aħna kommessi li nistinkaw biex il-messaġġ tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista jasal għand il-poplu Malti kif jixraq f'demokrazija moderna biex il-poplu jkollu għad-dispożizzjoni tiegħu l-informazzjoni kollha u jkun jista' jieħu id-deċiżjonijiet informati tiegħu dwar il-futur li jixtieq għalih u għal-pajjiżna. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino qal li din il-kawża infetħet minħabba l-iżbilanċ sfaċċat mill-PBS u minħabba nuqqas ta' azzjoni mill-awtorità tax-Xandir. Dan ovvjament iwassal fi ksur ta' drittijiet umani kemm tal-Partit Nazzjonalista għaliex ma jkunx jista' iwassal il-messaġġ tiegħu, però iktar importanti minn hekk jikser id-drittijiet umani tal-poplu Malti wawċi kollu meta dan ma jkunx jista' jasallu l-informazzjoni li tanti importanti f'pajjiż demokratiku, speċjalment issa li dejjem iktar resqin lejn elezzjoni ġenerali. Huwa fakkar fl-episodju fejn wara l-budget li għadda il-Gvern ħallas diversi reklami ta' propaganda fuq iċ-Xandir tal-Istat. Bl-awtorità tax-Xandir spiċċat ma waqfitx dan l-abbuż bil-konsegwenza li ħallit lil Robert Abela ikompli jaħtaf ix-Xandir Nazzjonali. Il-kandidata għall-elezzjoni ġenerali Francine Farrugia qalet li suppost hija responsabilità tal-PBS li jara li jkun hemm bilanċ, iżda l-kuntrarju għandna Xandir li huwa maħtuf mill-Gvern u minn Robert Abela. Fakret kif il-Gvern qed ikompli abbuża minn flus il-poplu bħal ma ġara bi 2.4 miljun euro li ntefqu fil-Malta Film Awards, kollha flus qed jittieħdu mit-taxxi tal-poplu. Francine Farrugia qalet li dan kollu huwa turija ċara kemm Robert Abela qed ikompli jinjora id-tbatija li għaddejn minnha diversi familji u ħaddiema. Din is-sitwazzjoni hija surreali, il-poplu Malti għawċi jixraqlu li jiġi mismuħ, kif ukoll kemm għal din l-istess sitwazzjoni tal-għolli tal-ħajja, kif ukoll għal diversi tbatijiet li qed jgħixu l-familji Maltin għawċin. Maria Franca Lanza, Annet News.